Merħba tfal, illum ħanaqraw il-ktieb l-ABC u l-Aġina tal-Kuluri. Dan huwa kitba ta' Miriam Xkembri, pubblikazzjoni Merlin f'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u jien ħanajdilkom daqsxejn dwar x'inhuwa dan il-ktieb. Kieku kelli l-Aġina tal-Kulur, x'kont nagħmel biha? L-ABC u l-Aġina tal-Kulur iħajjar l-tfal jilagħbu b'aġina tal-kulur u jiffurmaw litri tal-alfabet u oġġetti li l-ewwel ħoss tal-kelma li tirrappreżenthom jaqbel ma' littra li jiffurmaw. B'dan il-mod, waqt li jkunu qegħdin jilagħbu, it-tfal jibdew jarfu littri tal-alfabet, jidraw il-forma tal-littri u permezz tal-istampi jiftakru l-ħoss ta' kull ittra b'mod pjaċevoli u malti sensorjali. Ejja ħanamlu littri flimkien. Kieku kelli aġina tal-kulur. Kieku kelli aġina tal-kulur nagħmel littra A ta' ajruplan. Kont nifforma ajruplan, itir u jdur. B. Ballun. Anke xi ballun kieku kelli aġina tal-kulur u nagħmlu kollu ikkulurit. C. Ċoff. Żgur kont naġen xi ċoff sabiħa l-pupa l-ġdida li xtrat li l-mama. D. Dudu. Nagħmel dudu twil b'ħafna saqajn kieku kelli aġina tal-kulur. Euro. Ma jonqos li noħloq euro tont tal-fidda. Frawli. U ftit frawli biex nilab tal-ħanut kieku kelli aġina tal-kulur. Ġelat. Xi ħaġa friska bħal ġelat nifforma u nażel il-kuluri li jogħġbuni jekk kienu roża tal-frawli u jekk kienu kannella taċ-ċikkulata. Gallettini. U xi gallettini għal matte kieku kelli aġina tal-kulur. Għajn. Kont nagħmel għajn biex nara. Akka. Iva, ara l-aġina tal-kulur. Ta' ħuta. Nixtieq ħuta ħamra. Idejn. U par idejn xkejknin kieku kelli aġina tal-kulur. Ibsa. Kemm ibsa din l-aġina? Jott. Imma xorta nifforma jott kieku kelli aġina tal-kulur. Kejk. Nagħmel kejk b'4 xemat. 1, 2, 3, 4. Lapes. U lapes twil biex impinġi bih kieku kelli aġina tal-kulur. Mera. Noħloq mera biex nagħmel
شعري. نانا كولا ونانا كولا حمرا بالتكك سويت كيكو kelli عجينة tal-kulur. Oranġo. Nixtieqa tkun oranġo għax inħobbu dan il-kulur. Papra. Nifforma papra ħelwa ħelwa kieku kelli għaġina tal-kulur. Attus. Irrid attus bebbuxi u gustus. Ravjul. Naħseb anke xi ravjul għax qabadni l-ġuħ kieku kelli għaġina tal-kulur. Serp. Noħloq serp twil twil kif naf nagħmel jien. Tuffiħa. Jew nifforma tuffiħa tqarmeġ u tajba kieku kelli għaġina tal-kulur. Umbrella. Jekk tkun ix-xita kieku nagħmel umbrella. Vażun. Vażun għal-mama kieku kelli għaġina tal-kulur. Għal-werqa. Nifforma werqa ħadra ħadra. Xemx. U xemx tiżreġ u s-saħħan kieku kelli għaġina tal-kulur. Zarbun. Xi zarbun pulita l-festa. Tal-zett. U tal-zett bħalma s-sajjar it-sija Mari. Kieku kelli għaġina tal-kulur. U hekk rajna l-alfabet kollu u kull darba qegħdin ngħidu kieku kelli l-għaġina tal-kulur. Mela xi tkun din l-għaġina tal-kulur? Din l-għaġina tal-kulur tistgħu tagħmluha intom id-dar u jiena ħanajdilkom kemm hi faċli biex tagħmluha. Tistgħu tagħmluha ta' diversi kuluri wkoll. Hawnhekk ħanajdilkom it-taħlita li tistgħu tużaw biex tagħmlu l-għaġina tal-kulur. Mela kull ma ħajkollna bżonn huma dawn l-affarijiet. Ħajkollkom bżonn żewġ kikri dqiq. Żewġ kikri dqiq. Kikra melħ fin. Kikra waħda melħ fin. Marfa żejt. Marfa żejt, marfa waħda żejt. Kikra ilma. U żewġ qatriet kulur. Issa l-kulur tistgħu tażlu l-imkulur tridu intom. Jien hawnhekk għażilt l-isfar. Imma jeżistu ħafna kuluri oħra, imma aħmar, blu, aħdar. Tistgħu tażlu l-kulur li tridu intom. Jien hawnhekk għamilt l-isfar. Meta intom tgħawdu flimkien it-dqiq, il-melħ, iż-żejt, l-ilma u l-kulur taqduhom flimkien jiffurmaw din l-għaġina tal-kulur li mbagħad tistgħu tagħmlu biha dawn il-forom li intom rajtu hawnhekk f'dan il-ktieb tant sabiħ tfal. Ħanerġa' ngħidilkom xi tridu. Faċli tagħmlu hawn nixtieq li intom tippruvaw tfal.
Mela żewġ kikri tnejn. Kikra waħda melħ fin, marfa żejt, kikra ilma, uqtar tal-kulur. Il-kulur li tritu, żewġ qatriet jiena għamilt kulur komplut isfar. Nispera li din tippruvawa u tieħdu pjaċir tagħmlu l-oġġetti li rajna hawnhekk u l-figuri li rajtu hawnhekk u bihom titgħallmu wkoll l-alfabett. Saħħa tfal!